Numru ta' studenti Maltin rebħu kompetizzjoni internazzjonali ta' robotika li saret f'Ruma. L-istudenti li attendu s-Savio College ipparteċipaw permezz ta' żewġ timijiet bl-isem ta' Giorgio Roberto b'tim rebaħ il-kompetizzjoni u liħor ikklassifika fil-5 post. Fil-kompetizzjoni Rome Cup ipparteċipaw 20 kompetitur u kull tim kellu jarma robot li jaħdem sistema li jsegwi l-linja sewda, jiġbor xi oġġetti u jevita l-ostakli matul it-triq. Wieħed mill-istudenti tal-10 sena li ħasem fil-kompetizzjoni, Mattias Pulicino, stqarmana kif jaħdem ir-robot sabiex jimxi mal-korsa li jkollu qudiemu. Ir-robot kellu il-color sensors isfel biex jiddetektja l-line li kien iswed u l-blanen li kienu silver. Ġoddin il-kompetizzjoni kellna wkoll kuluri differenti strixxi, ħamra, silver u kif ukoll sewda. Il-ħamra kienet tfisser li r-robot irid tieqaf lesta il-proġett. Is-silver kienet tfisser li tinżel l-arm li għamilna bit-3D printer biex jaqbad il-blanen u l-iswed biex jifollowja l-line. Matteo Kassar Darmanin, student ieħor tal-10 sena, spjegalna kif inbnew ir-robots. Użajna 3D printer u bħala plastik użajna il-PLA u l-ewwel biex niddiżinjaw kellna l-prototypes u kejjilnihom bil-caliper u mbagħad iddiżinjajnihom CAD application li għamilnihom export biex jipprintjahom għal 3D printer. Charles Aksisa, l-allim li ħaħsib dan il-proġett, innota kif l-istudenti Maltin kienu fost li żgħar li kompetew. Is-sur Aksisa spjegalna kif il-preparamenti ilhom li bdew minn Settembru b'xogħol strutturali fuq ir-robots mid-disin sal-ipprintjar. Kien hemm ukoll xogħol kbir fejn jidħol li programmar minħabba li r-robots iridu jarfu l-korsa li jkunu għaddejjin minnha permezz ta' sensors. Imma il-programming huwa biċċa xogħol kbira. Fil-fatt għaddejna l-aħħar xahar bil-vaganzi tal-Easter b'kollox nintaqgħu prattikament kuljum bis-sibtijiet b'kollox b'ħafna sigħat wara l-ħin biex tlaħħaq. Ir-robotika hija malma bħala suġġett applikat u kif jintemm il-kors fl-iskola sekondarja l-istudenti jkollhom ċertifikat rikonoxxut mill-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija li bih jistgħu jkomplu jimirħu fis-suġġett.